Ix-Shadow Minister għall-Agrikoltura Tony Bezzina għalli permezz tal-mozzjoni l-Oppożizzjoni qed tieħu pass favur ir-rispett lejn l-art agrikola ċittadini. Għalli minflok dawn ir-regolamenti għamlu l-ġid qed issir ħsara f'diversi esprimu tħassib dwar kif ser jintlaqtu sidien ta' artijiet agrikoli li mhumiex reġistrati, il-kaċċaturi u nassaba u dawk li jipprattikaw il-piroteknika minħabba l-possibilità tal-pussess ta' art ta' terzi mill-Gvern. Għalli wara diversi konsultazzjonijiet u rikonoxximent tal-interess pubbliku, l-Oppożizzjoni temmen li jrid jinstab bilanċ b'ċertezza legali bejn l-użijiet tal-art agrikola u l-art privata. Ix-Shadow Minister għall-Wirt Nazzjonali u Delizzi Charles Azzoparda qal li bl-emendi tal-Gvern qegħdin jingħataw poteri eċċessivi lill-awtorità filwaqt mhumiex qed ikunu protetti dawk li jipprattikaw id-delizzi. Il-Ministru għall-Agrikoltura Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo ressaq kontro mozzjoni għall-emendi tal-Oppożizzjoni. Għalli dan mhuwiex il-mod kif issir il-politika bil-konfużjoni u l-biża' għalli kien il-Gvern li fl-2022 ħareġ white paper bil-konklużjonijiet ta' proċess estensiv ta' konsultazzjoni minn kulħadd għal l-Oppożizzjoni li qal ma taċ is-suġġerimenti tagħha. Dr. Refalo qal il-poplu Malti jaf fejn huwa mal-Gvern Laburista, iżda jiddubita kemm jaf fejn hu mal-Oppożizzjoni. Dr. Refalo qal li minn statistika uffiċjali madwar 50% tal-art agrikola hija proprjetà tal-Gvern u l-maġġoranza tal-bdiewa jiddependu fuq ftehim tal-kiri biex ikunu jistgħu jaħartu jaħdmu l-art. Żied jgħid li madwar 80% biss tal-artijiet kienu rreġistrati għall-użu ta' art agrikola qabel ma tressqu l-emendi. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd qalet li l-emendi kif imresqa llum jispeċifikaw b'mod ċar kif kwalunkwe attività inkluż delizzi bħal kaċċa u l-insib, jistgħu jibqgħu jsiru fl-artijiet agrikoli sakemm ma ssirx ħsara lil din l-art u l-attività tkun konformi ma' standards Ewropej.